Kif bdejtu? Bdejt bir-relazzjoni mal-Ispirtu Santu mal-Madonna l-Anġel Qaddisin u issa se nerġa' nagħlaq billi qed nerġa' nilqa' din il-kelma u nikkontempla mill-ġdid mas-sewa permezz ta' Marija. Hekk allura nixtieq nerġa' nippreżentalkom din l-iskema żgħira illi naħseb tħalli frott, ċili proponejt hekk xi nies l-emulaw, rajt li ħalli frott u qed naħseb tkun sabiħa li naqsam anke ma' kulħadd fil-mument. Ħanerġa' ngħidilkom dawn l-10 punti u nagħlaq bihom. L-ewwel punt huwa issib post fejn titlob, jew aħjar tagħmel post fejn titlob. It-tieni punt huwa li tagħmel ħin biex inti titlob. It-tielet punt li inti tidħol f'komunjoni mas-sema billi titlob l-Ispirtu Santu lil Madonna l-Anġel Qaddisin u f'komunjoni maħutek il-bnedmin għax aħna knisja. Allura kun konxu li jiena faqda ma' ħaddieħor anke kiet waħdi. Ir-raba' punt huwa it-talb ta' tifħir u ringrazzjament għal-ħidma tal-mulej li qed tarah jagħmel fik u f'ħajtek. Il-ħames punt li inti taqra parti mill-Evanġelu, li tisma' il-Ġesu jkellmek. Is-sitt punt tara li x'ikun laqtek f'qalbek minn dik il-kelma li l-mulej kuntak. Is-seba' punt huwa li titkellem ma' Ġesu dwar dak li jkun laqtek u anke tikdbu. It-tmien punt huwa li titlob il-grazza li tgħix fil-konkret dik il-kelma li tkun laqtitek. Id-9 punt huwa li inti tinterċedi titlob għall-oħrajn. U l-10 punt huwa li inti titlob posta waħda ta' rużarju li fiha tikkontempla tagħlaq propri dik il-kelma li l-mulej ikuntak ħalli tkun tista' tgħixha fl-imkien u permezz ta' Marija. Nirġgħu ngħidu l-10 punti eżistijaj mhumiex regoli tali ma tistax biddulhom ħaġa oħra ma proposta f'qajra li qed nagħmlilkom mu speċjali dawk li qegħdin tibdew fit-talb tagħkom ħalli jkollkom ħanidu hekk dan l-iskeletru u mbagħad il-mulej jaf ikissru jfarku jneħħieħu jagħmel beħlieri tuwa. Imma xi ħaġa biex tibda fil-bidu tal-ħajja tat-talb bħala bnedmin ikollna bżonn. Jalla, dan ikun ta' ġita likom eżistijaj, Omna Marija tkun magħkom hi l-iktar waħda li verament taf titlob u hija l-għalliema tat-talb. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim.